Roberta Bela ma jistax jibqa' jinjora dak li stqarret Rozjen Kutajjar f'ċett żvelati bejna u Jorgin Fenek, l-akkużat primarju fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Roberta Bela ma jistax jibqa' ma jieħux azzjoni fil-konfront ta' dawk li qed jitħanżru minn flus il-poplu Malti u Awċi. Hekk stqar l-editorjal ta' The Malta Independent tal-ħadd, hekk kif Rozjen Kutajjar f'dawn iċ-ċett stenniet li kulħadd jitħanżer u li issa jse tagħmel bħalhom. Kawża ta' dan Kutajjar irreżenjat mill-Partit Laburista iżda mhux mill-Parlament. Dan wara li Roberta Bela kien stqar li Kutajjar diġà ħalset il-prezz politiku fl-aħħar leġislatura, bekk m'għandix terġa' terfa' responsabbilta' politika għat-tieni darba. Iżda l-darb'oħra Bela mar kontra kelmtu wara ftit jiem tenna li ħatmu akbar mill-pajjiż. Dan l-editorjal sar ġimgħa wara li rajna lil Roberta Bela jtenni li wara din id-deċiżjoni li Rozjen Kutajjar tirreżenja mill-Partit Laburista, il-Prim Ministru jgħid li żiedu l-standards f'pajjiżna u ma jweġibx lanqas id-domandi tal-ġurnalisti għal xi ħalla dan l-iskandlu jitwala l-ġimgħatejn sħaħ fejn l-unika azzjoni li Bela kien li ma jiddeċidix. Investigajtu mi qed titħanżer Prim Ministru. Prim Ministru fallejt milli tkun dixxiplinat fil-konfront Rozjen Kutajjar. Investigajtu nerġa' ngħidlek mi qed titħanżer. Ġajna skit totali minn ħatijek, investigajt mi qed titħanżer għal xiex ma ħadx passi, mhix qed tibża'. L-editorjal stqar li Bela kontradixxa lilu nnifsu u ma kienx konsistenti fil-pożizzjoni tiegħu fuq Kutajjar fil-waqt li naqas milli jimxi betika fil-gvern immexxi minnu. Dan juri biċ-ċar li reżenja ta' Kutajjar ma ġiex għax Bela ħass li hu pass responsabbli li kellu jsir iżda għaliex tilef il-kontroll fit-tmexxija tiegħu. L-editur kompla billi qal li fir-realtà f'pajjiż normali Rozjen Kutajjar kellha terfa' r-responsabbiltà politika kollha u tirreżenja mill-Parlament Malti wkoll. L-editorjal ta' ħarsa wkoll lejn dak li qal il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem, appelli lu jiġi sostnut fejn mhux biżejjed li Rozjen Kutajjar irreżenjat mill-Grupp Parlamentari Laburista iżda Bela għandu jieħu azzjoni kontra dawk li tħanżru li għadhom jitħanżru minn flus il-poplu.